Għal-5 sena nfila laqda kaċċaturi nas-Saba u ħbib organizzaw il-majalata tagħhom b'somma rekord ta' kważi 124,000 euro li se jmorru għal Puttinu Cares. Minn din is-somma 3,280 inġabru minn lotterija ta' pittura ikkummissjonata mill-Federazzjoni Kaċċaturi nas-Saba Konservazzjonisti. Ma' TVM News, Carlos Muscat qal li din l-inizjattiva ssir bl-iskop li tajn il-pazjenti tal-kanċer u lill-familji tagħhom u kull sena dejjem qiegħda taqbas iċ-ċifra li tkun inġabret fis-snin ta' qabel. Din l-attività aħna l-kaċċaturi provajna nagħmlu xi ħaġa li tħalli xi ħaġa ta' frott. L-Puttinu għax narawh li huwa kawża ġusta u li kulħadd jista' jiġi bżonnu qed tifhem. L-ewwel sena bdejna b'4,000. Tieni sena ġbarna 16,000. It-tielet sena ġbarna 45,000. Is-sena l-oħra kien rekord ġbarna 90,000 u dis-sena forsi Alla li naqbżuh. L-attività rat parteċipazzjoni u appoġġ kbir mill-pubbliku u impenn ta' numru kbir ta' volontira. Grazzi għal din l-organizzazzjoni u l-ispirtu ta' solidarjetà inġabret somma sabiħa li se tkompli tajn il-Puttinu Cares fil-missjoni tagħha li tipprovdi support u għajnuna lill pazjenti u lill-qraba tagħhom matul il-kura u l-kura barra minn Malta.